Il-Kunsillieri tal-Partit Nazzjonalista fiż-Żurrieq għażlu li ma jeħdux pożizzjoni waqt li l-Kunsill oġġezzjona għal proġett li qed jiġi propost li jinbena fuq art barra żona ta' żvilupp, jiġifieri f'ODZ. Minkejja li ripetutament ħadu sehem anke fi protesti kontra żvilupp fuq artijiet li ddaħlu fl-iskema minn żmien GonziPN, sempliċement biex ikunu populisti u anke jattakkaw lill-Gvern Laburista, dan il-każ ġdid jikxef l-ipokrezija grassa tal-PN. Issa rappreżentanti tiegħu fil-Kunsill b'maġġoranza Laburista għażlu li jfuħu lanqas jintnu f'każ li jikkonċerna żona eżatt wara l-pompa tal-petrol fid-daħla taż-Żurrieq fejn qed jiġi propost li jiġi żviluppat supermarket. Anzi jar minn hekk saħansitra xaqilbu lejn l-iżviluppatur. Il-każ ġie rappurtat fil-ħarġa tal-ġimgħa tal-ġurnal l-Orizzont fejn ingħat li l-Kunsill qabbad konsulenti biex ħejju oġġezzjoni formali f'ismu dwar din l-applikazzjoni quddiem l-Awtorità tal-Ippjanar. Minkejja dan il-Kunsillieri Nazzjonalisti mmexxija mill-Minority Leader Kyle Mifsud li magħrufa l-appoġġ tiegħu lil Roberta Mezzola ma qablux ma' din il-pożizzjoni tal-Kunsill u minflok issuġġerew li jitlu f'diskussjonijiet mal-iżviluppatur biex hekk hemm bżonn isiru xi tibdiliet fil-pjani tiegħu għaż-żona. L-ironija u l-ipokrezija f'dan kollu jirriżultaw hekk kif ftit ta' xhur biss ilu deputati u kunsillieri nazzjonalisti fosthom l-istess Kyle Mifsud kienu fuq quddiem net fi protesti bħal dawk li saru fin-Nigred u l-inħawi magħrufa bħala tal-Bebbux. Dan wara li hemmhekk iddaħħlu applikazzjonijiet ta' żvilupp fuq artijiet li setgħu jiġu żviluppati wara d-deċiżjoni skandaluża mill-Gvern Nazzjonalista fl-2006. Dak iż-żmien kien daħħal fiż-żona tal-iżvilupp artijiet madwar il-pajjiż li jagħmlu daqs is-siġġiewi kollu.